ħassejt li ħaqni nkun hawn. F'dinja għalina, f'dinja fejn nistgħu naħsbu biss fuq il-mużika. Għanna ġiġti klip. Wieħed isu paħaħħu. U liħor naqam il-ġnun, ma jistax jara stikka. Stikka, għara kif tħares lek stikka. Stikka bissa tjara. L-lina mux tjara għana, ma jafx fejjer, stikka bissa tjara. Ninkollu, xsibhom biex nġibu lek l-affarijiet titfaħħomlhom, titfaħħom fejn titfaħħom, morru għalihom. Irid, ara, jorqod. Jena, taraw spalti, infarfar il-responsabilta mitluba minni. Paul ħala istruzzjonijiet li Isaac huwa Isaac il-kelb ngħidulu ħana jew Snoopy jew li żejt insomma. Li morru mixxa bil-kliem. Morru lem. Snoop, morru lem, bella, fala mużika, bella. X'għamel bella, edu li tom. Allura li. X'għamel? Li morru, Simon mixja, bella. Snoop, ha? Għandu bżon s-sieħ ma' vera. Snoop, tlaqna biex jgħamil, tlaqna. Tlaqna biex. Li għandu għadda ma' weċi, man. Ħammorru għal Dave li qed jikteb il-lyrics biex immorru nieħdu hike. Mhux jeta. Tfittxija għal Dave, erbu. Intoxicated with sticks. Dave, tiddappakja l-affarijiet tiegħek ħammorru hike mal-klip. Hi, by the way. Really nice to see you guys. Allora x'għamlu? Dawni tal-istikka. Sawa, li jħobb l-istikka. U bdew jitfawlu l-istikka waqt li jien supposta tinżommu biċ-ċinga. Allora da miskin jixkana waħda kull darba, ġifieri da kien abbuż ikraħ fuq l-annimali. Jien protestajt ma rridux jafu fl-aħħar battu tlaqtu. U għadna niġru wara insomma. Ma ħelu men dak il-kelb, ħelu, anka u dal-għodu għajimni men. Spiegalkom il-teorija u teologija ta' wara dell-istorja. Teologija, men, teologija studju ta' religjon, xandu xieqsam. Dik fija bieċa religjon. Fija bieċa religjon. Bieċa fija. Tinta taħseb lu għat li għunet ifittex dik l-injamma ma jedejx, inta għandu xieqsam ma' religjon. Ġenju. Nkompli nġilet, nisilet, skem jifawna l-ingiret, inkaxxawna fit-twibet, jew ixeddu l-ek irmidek, jina r-ritmu nibtu, jina ħoss il-kwikep ili. Għatin sajru xbiex, għallu laġinu da' mużat għal-mod. Sa' problema l-instructions tal-għal-mod, ma jow bil-Franċis, jow Ġermanis, jow bil-Skandina, bil-Finnish, bl-Olandis, jow bil-Spanjol. Naf li xi minnhom ġinima biex jieħu Simon l-istudio u hekk. Bida vera interessanti ġifieri. Moth-like stars flickering out, I dropped the berry in a stream and caught a little silver trout. Għanibdew xaħda, Horzi. Għalli Paul, ekk jisu familiarization session ekk ma' di-studio. Morna. U jien tlajt fuq, għax konti naħossi mux daqsek sewa, tifhem?
sabiħ il-post ħafna, vera inspiring il-post ħafna. Biex nidrawna għal-ħossu hekk. Bħalissa da Paul qed jaħdem ma' Nima fuq album tiegħu. Kellu diska kellu bżonn avjoni fiha minnha, sax kien drajna għal-ħossu hekk. Ma kienet ċenġ ġdida għalija spieċi. Da, id-diska sabiħa, allura ħadd gost nagħmel anka, ma kienx hemm mhux tension ta' ma personal li jerġa' mhix għall-album tagħna tajjeb għax l-esperiment ikun fuq ta' xi ħadd ieħor. Imma tajba ħarġet. Mbagħad li ħodna hekk. Għax f'xi-11 ċemplunna l-sur John kien marit. U kif kont qiegħed fuq, beda jitqalleb l-istonku, ġifieri bdejt inħossu ġieħ kbir fl-istonku, sturdament kbir. Inżilt isfel u provajt nqajjem l-ewwel provajt nqajjem lil Dave. U ma' Dizzy ġifieri ismu miegħu u għalli u reġarat. Niftakar John miskin, niftakar jien ma qomx, beda jgħajjat għalli ma qomx. Kontrijiet, le, boom. Reġajt provajt, ħatlu l-mobile, bat provajt nqajjem il-kelb. U l-istress, u jinnitawweċ, nitkabar mal-art, u ġieħ tal-biza. Somma, mbagħad ċempilt lil-Paul. U Paul għatlu, listen man, għatlu, I need some help here, għatlu, I'm really sick, I'm about to throw up. Oh, għalli, okay, let me just finish up here and I'll be over in a minute. U ma konniex nafu nkomplu xiew le fil-bidu. Ma f'daqqa reġa biddel ħsibu għamilna deja naħdmu mbagħad is-soltu Paul. Jew maħruq, mbagħad bqajna sejrin sa dalodu. Mela l-ġieħ u d-dwejja u daw l-affarijiet kollu telefonati tiegħi ġew ġustifikati l-bieraħ għax il-remettejt l-isbuħija ta' 3 darbiet. Bdejt noħlom li kont imqalla ma kontx xejn jekux il-ħolma jew ir-realtà. U bħali biża dil-ħolma saret ukoll realtà. Hawnhekk taf kull ħosset jagħmel imma This is the first official night of Six Symphonies recording. Dimna fuq Earthquake. Ħassejtni naqa kitarristek għax naħdimna bil-electric violin u għamilna naqa xogħol tajjeb l-effects, distortion u hekk. Fil-bidu ħsibt li ma tantx jismani, imma il-problema kien għux ma tantx jismani, kont nibża nkellmu. Għax set nduna li xkien nkellmu kull ħaġa li ngħidlu. Għalli, okay, let me just finish up here and I'll be over in a minute. Issa naħseb jiġu xi tal-inqas miżerament 16 sija wara naqas rajtu l-Paul man. Jien vera inkwetati ġifieri fuq dil-biċċa tax-xogħol. Għax inħossni li m'iniex 100% u għas m'iniex qed inżomm l-ikel. Tifhem u l-ikel l-enerġija, ġifieri nispera li għaddi l-malajja inkella dal-album ħajkolli ħafna problemi biex nagħmlu. Ħajkolli ħafna dej. Ma taħżom xej fl-istonku. Inkwetatna għax għanna xnolz nagħmlu. Waħk ma s-serri xil-nagħmlu żgur.